dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil illi lest li jikkunsidra kollox anke li neħħiet ċittadinanza lil min jikkwalifika għal programm ta' ċittadinanza b'investiment ma jistax isir. Id-diskors ta' Simon Busuttil fil-Parlament huwa intenzjonat sabiex itellef is-suċċess ta' dan il-programm. Jidher li l-kap tal-Oppożizzjoni għażel l-aktar linja distruttiva meta fil-Parlament wara li jrid jipprova jkisser dan il-programm u qal li ma jeskludi xejn lanqas li jirtira ċittadinanzi. Nikkonsidraw illi la darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern jirrevedi din l-iskema, jirranġa u jirtira ċ-ċittadinanza għal kull minħada taħt din skema illi tinten. Fil-Partit Nazzjonalista jeżistu tliet linji ta' ħsieb dwar l-Individual Investor Program. Hemm min fih dan il-Partit Nazzjonalista illi jaqbel u anke jrid jieħu sehem fih. Hemm min jaqbel iżda jrid bidliet fil-waqt li hemm min ma jaqbilx għal kollox. Jidher iżda illi l-istqarrija ta' Simon Busuttil fil-Parlament hija intenzjonata biss sabiex jipprova jitfa' dubji dwar l-Individual Investor Program u biex ixekkel inizjattiva li se jibbenefika minna l-poplu Malti u jgerrex investiment lejn pajjiżna. Minflok l-Oppożizzjoni trid illi l-flus jinġabru minn iktar taxxi u kontijiet ogħla. Dan għaliex legalment dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax isir. Fil-fatt artiklu 14 tal-Liġi taċ-ċittadinanza jgħid ċaru tont illi ċ-ċittadinanza tista' titneħħa f'każi ta' reati gravi. Il-liġi hija preċiża ħafna f'dan ir-rigward u turi d-drittijiet ta' kull ċittadin. Għalhekk l-ebda Prim Ministru jew Ministru ma jista' jirtira ċ-ċittadinanza. Jekk f'każi li Simon Busuttil jiddeċidi li jinjora dawn il-prinċipji u jipprova x-xorta waħda meta jkun fil-Gvern jirtira ċ-ċittadinanza, isib ma wiċċu każ ta' ksur ta' prinċipji kostituzzjonali u ta' ċarter Ewropew. Għalhekk il-kliem ta' Simon Busuttil kien intenzjonat biss sabiex ifixkel il-pajjiż.